Badna l-bar ta' xkelli esperienza jintu fiha bejn rajt id tifforma fil-ramel. Dik hija storja oħra, kont ħafna niżar u f'serata minnhom għamel riħ isu qamet bħal buffura u tela l-baħar u fil-ramel tifforma id isu tela tit minn ġol ramelek. U kien xi nofs il-lejl. Jiena dik l-esperjenza nqisha bħala xi ħaġa paranormal. Bajtem ġifieri. Le, pakkejna u tlaqna. Le, ħrabna. Għax, mbagħad isu kalma kollox, hekk imma dik isa baqgħet bħal tumbata ġol ramel. Dak iż-żmien il-mobiles ma kinux bħal tal-lum. Tieħu ritratt jew tieħu video, ma kenniex apparat dak iż-żmien biex taqbadha din, imma dik baqgħet miegħi u ma nafx kif soqna lejn id-dar. Dakinhar inħoss li dik l-esperjenza kienet pertaining għal xi ħaġa li kienet l-anniversarju ta' xi ħadd li jereq.